lokalitajiet ġewwa Malta. Birkirkara. Mela, fejn ħamurru stin? Tlaqna lilem, ħamurru lilem. Jiena tila. Mela, u jinsa nistaħba hawnhekk. Stel, ġej xi ħadd. Hello. Isma' nista' nidħol. Nitla fuq għaliex imma? Qegħdin. Ma jiex nara s-soltu. Xara bank. Xina nkun irid nara ta' nista' nitla ħantela naqadim jgħid wkoll. Għandi t-tarraċ. Naħseb aħjar titla miegħi intu kol ta' għax tila waħdi hawn. Mela fejn irid immur? Hawn ġaqet nara xara bank. Mela. Ġaqet nara xara bank jiena hawnhekk. Hello! Proset, nista' nixel ftit. Ija, mela. Għax ovvjament kontu komdi qed taraw. Ism. Ara minn amoraj. X'ismek inti? Ilejn. Għandi qalbi tħabbat 6-6. Supposta. Stennejt ilejn il-ġimgħa. Asqat edha bat-tifel hawn nara t-television. U bajna ġejjin mill-istudio dritt għal hawnhekk. Għal-flerdeli. Mela, fil-fatt aħna hawnhekk flerdeli Birkirkara, għax aħna bej flerdeli Birkirkara qegħdin viċin ħafna. Għax kienu stenna tilqu nimxu qas nindu fejn. Fil-fatt, mina sejra ġewwa Livigno, issa meta se nkun qegħdin hemmhekk, ovvjament ħan nippruvaw niskijaw għax Livigno bħal dażmin ikun mimli silġ, imma mhux ħan niskijaw biss. Għax hemmhekk hemm ħafna attivitajiet li wieħed jista' jagħmel, forsi naqbel jet bikes, nitla fuq il-muntanja, u nagħmlu ħadd l-affarijiet kollha li naqdu free shopping, sewwa. Inti tixtieq tiġi magħna? Mela le. Mela, Ħaġa ma trid tagħmel wara għandna 3 mistoqsijiet li huma. Mart kollox jiriru. La, be, uċċe, kolla trid tagħmel tagħmel waħda. Daqsek. Mela. Ħaniftaħa qudiemek. Alright. Il-popolazzjoni tal-Livigno ita inqas minn 10,000 ruħ. Jew iktar minn miljun ruħ. Inqas minn 10,000. Wow, għandek Lessi ruħek Livigno fis-switch qed tistenni kull ma rridu nagħmlu inħarsu waħda. Sel. Istenna. Baqalek iktar, għax aħna jnusterina kollna sorprizi. Hawnhekk għandek bagalja, grazzi għal Samsonite għalik ħalli tibda taħseb x'ħad ippakja fih. Tajjeb. Mela minada filgħodu tista' tibda tlesti l-affarijiet għall-bagagġa tiegħek magħna. Thank you. Flimkien Xara Bank. Owejo.